Dawn l-attivitajiet tal-massa huma perikolużi. Armana l-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara li pajjiżna irreġistra 7 każi ġodda ta' coronavirus marbuta ma' attività waħda li saret fit-tmiem il-ġimgħa f'pajjiżna. Dawn l-attivitajiet tal-massa perikolużi wisq m'għandhomx isiru qabel ma jkun hemm vaċċin. Martin Balzan qal li l-każi tal-aħħar sigħat juru li l-emerġenza għadha ma ntemmitx u wissa li dan għandu jkun ta' tagħlima għal ħafna. Naħseb li di għandha tittieħed ta' lezzjoni. Sew għal min jorganizzhom, sew għal min imur, imma l-iżjed għall-gvern li qal m'hawnx emerġenza u m'hawnx COVID iżjed. Il-President tal-MAM qal li l-ftuħ pratikament mingħajr restrizzjonijiet kemm tal-ajruport kif ukoll tal-attivitajiet fejn ikun hemm ħafna nies tista' tkun ta' periklu kbir għalina. Aħna din naħsbu li hija strateġija riskjuża ħafna li jekk tiġina ħażin ħafna għas-saħħa u tiġina ħażin ħafna ukoll għall-ekonomija għax kull fejn qiex nerġgħu terġa' timbuttana 4 xhur lura. Net News u informat li pajjiżna se jkun qed jospita attivitajiet oħra tal-massa li ġew ikkanċellati f'pajjiżi barranin, xi ħaġa li qed tinkwita anke lit-Tobba Maltin. Jippreokkupana ħafna, speċjalment meta smajna. Konferma li qed tgħid smajni aħna wkoll li daw qed jiġu Malta, mhux għax ridu jiġu Malta, għax il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Ewropa m'hawn ħadd li qed jaċċetta attivitajiet tal-massa minħabba l-COVID. Martin Balzan staqsa x'jiġri jekk jimirdu ħafna minn dawn li jkunu qed jattendu għal dawn l-attivitajiet u fejn se nispiċċaw inpoġġuhom. U wissa li ma rridux naraw sam neħirna u għandna nkunu aktar kawti. Intant il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia dwar dawn l-attivitajiet li ġew kanċellati f'pajjiżi oħra u li minflok issa se jsiru f'pajjiżna jidher li ma taf xejn. Ma nistax inwieġeb għall-mistoqsija tiegħek fuq dak il-każ partikolari tal-pajjiż li qed tirreferi għalih għaliex ma nafx id-dettalji u liema pajjiż qed tirreferi għalih. Net News għandu informazzjoni li fi ftit ġimgħat oħra pajjiżna se jospita parti li għalih ġejjin mal-1500 Ingliż. Parti li kellu jsir fi Spanja, iżda li ġie kkanċellat minħabba l-pandemija. Sa dan it-tant brabta ma' 7 każi li ħarġu mill-attività ta' tmiem il-ġimgħa f'pajjiżna, l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għadhom qed jappellaw lil dawk kollha li attendew biex jagħmlu test tal-COVID-19 billi jċemplu 111 għall-appuntament, anke jekk m'għandhom l-ebda sintomu.